Nature Trust Malta appellat lil gvern biex jaqaf jilab logħba doppja u jieħu s-saħħa taċ-ċittadini tiegħu bis-serjetà u ma qalu li llum il-poplu Malti jinsab għajjien jara quddiem għajnejh dibattiti maħkuma mill-pika partiġjana. Dan l-appell ħareġ fi stqarrija tal-istess saqda ambjentali kif issoktaw l-appelli tal-għaqdiet mhux governattivi biex il-gvern jaqbel mal-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista u jiddikjara stat ta' emerġenza għall-klima. Fl-istqarrija Nature Trust kixfu wkoll il-Gvern Malti u l-Ministru għall-Ambjent li flaqa fil-Lussemburgu fisem Malta oġġezzjonaw għal miri ġodda ambjentali tal-Kummissjoni Ewropea biex it-tniġġis fl-arja jonqos brata aktar maġla sas-sena 2030. Jason Azzopardi staqsa jekk b'din l-azzjoni li ddeskriva bħala tal-mistħija il-Gvern Malti iridniex nibelaw aktar tħaħen u nimirdu aktar. L-istqarrija segwi ittra li Nature Trust flimkien mal-Climate Action Network Europe u l-European Environmental Bureau batu ittra lill-Ministru José Herrera li xidew Minister Jason Azzopardi u lill-Kamra tad-Deputati ftit jiem qabel il-vot fil-Parlament u ma qalu li huwa fid-dmir tagħhom li jagħtu priorità l-ambjent u t-tibdil fil-klima u appellaw biex jaqblu mal-proposta tal-Partit Nazzjonalista. L-NGO qed titlob lill-Parlament tagħna biex ma jaħlux din l-opportunità biex jibda jirrestawra l-kredenzjali tal-ambjent. Kif enfasizzat fir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea ta' Ġunju, Malta trid iżżid b'mod sinifikanti il-livell ta' enerġija sostenibbli għall-2030 bħala kontribuzzjoni tagħha għall mira tal-Unjoni għall-2030 għall-enerġija rinnovabbli.